Ħafna uffiċjali tal-Pulizija jinsabu urtati għal fatt li f'nofs l-iskandlu li faq għal-ġimgħa li għaddiet, in-nies li qed jinvestigaw donnu injoraw li jpoġġu l-attenzjoni tagħhom fuq l-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar illi sa issa mhux meqjus fost is-suspettati. Pulizija li tkellmu ma' Net News għalunna li Lawrence Cutajar allegatament kien jaf kollox iżda żamm fommu siket biex ma jkissirx il-familji. L-istess sorsi għalunna li Cutajar ħareġ taħirhom ma' dawk li kienu qed imexxu dan it-taħwit kollu. Meta staqsejna direttament lill-Ministru Michael Farrugia illi kien responsabbli mill-Pulizija, irreferina lura għand l-eks kummissarju Cutajar filwaqt li insista li hu jitkellem biss fuq u mhux fuq ħadd ieħor. Għandu jiġi investigat l-eks kummissarju? Jiena li naf huwa x'għamilt jiena. Mhux magħruf jekk l-Aġent Kummissarju Carmelo Magri sejjaħx lil Lawrence Cutajar biex jinterrogah. Dan meta s-sitwazzjoni matul din il-ġimgħa komplet tigrava minħabba l-fatt li jum wara l-ieħor baqgħu joħorġu akkużi ġodda u dettalji xokkanti. Intant matul il-jum anke l-Ministru tal-Finanzi kien ippressat biex jagħti rendikont fejn marru eżatt il-flus żejda li ħarġu lill-Pulizija li abbużaw bl-overtime. Iżda xikluna inħeba wara l-investigazzjoni. Qed insaqsik dwar il-pagamenti lill-Pulizija. Li qed jiġi investigat. Iva, ma jiena qed insaqsi min-naħa tal-Finanzi ma kienx hemm sinjali li li nkun naf x'joħroġ mill-investigazzjoni. Għalkemm viżibilment skomdu din ir-risposta għall-inqas hija xi ftit aħjar minn dak li qalinna l-kollega tiegħu Michael Falzon meta ftit tal-jiem ilu qalinna li dawn affarijiet li jiġru.